Din il-ġimgħa tressqu l-akkużi fil-konfront tal-ex chairman tal-Enemalta, Alex Tranter. Huwa mifhum li Tranter qed jiġi akkużat b'miżappropriazzjoni ta' flus bil-credit card tal-Enemalta. In-nefqiet li saru minn din il-credit card ma jidhirx li kienu relatati max-xogħol tal-Korporazzjoni Enemalta. Fl-2010 l-ex Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech kien qal li fil-5 snin li Tranter serva bħala chairman tal-Enemalta nefaq aktar minn 110,000 euro. U għanefaq ma' 73,693 euro fi vjaġġar u 49,439 euro fuq ospitalità u akkomodazzjoni. Tranter li mistenni jitressa il-qorti fil-ġimgħat li ġejjin serva bħala chairman tal-Enemalta bejn l-2005 u l-2010 fi żmien kontroversjali ħafna. Fost id-deċiżjonijiet li ttieħdu f'dan il-perjodu kien hemm l-għażla li l-BWSC tibni l-estensjoni tal-Power Station f'Dellimara. Estensjoni li fuqha ħadmet kumpanija ta' Zaren Vassallo. Il-kuntratturi li fl-istess żmien li ntażel għal dan ix-xogħol kellu konnessjonijiet ta' xogħol ma' Alex Tranter. Dan il-każ kien qajjem mistoqsijiet kbar dwar konflitt ta' interess. Alex Tranter kien ukoll imsejjaħ quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi sabiex jagħti x-xhieda tiegħu dwar l-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Din ser tkun it-tieni darba li ex-chairman tal-Enemalta jaffaċċja akkużi kriminali. Dan wara li s-sena li għaddiet l-ex-chairman Tancred Tabone kien akkużat b'korruzzjoni u ħasil ta' flus.